Għall-ewwel darba fil-qrati Maltin it-tlieta filgħodu l-prosekuzzjoni ta' każi kriminali saret bis-sem ta' avukat. Dan sar bħala parti minn proġett pilota fl-awla tal-Maġistrat Francesco De Pasquale. Pajjiżna huwa wieħed mill-ftit pajjiżi fl-Ewropa fejn il-pulizija minn barra li tinvestiga reat tmexxi l-prosekuzzjoni kriminali. Id-direttur tal-qorti Frankie Mercieqa spjega kif dan iwassal biex il-pulizija ikunu impenjati fl-awli kriminali fil-ħin li suppost qegħdin jinvestigaw. Ix-xogħol tal-avukat se jkun li assisti lill-prosekuzzjoni. Illum bdejna kien hemm seduta ta' fejn kien hemm 58 każ, mexxew il-prosekuzzjoni il-pulizija llum. Però l-avukat kien qiegħed hemmhekk josserva u jassisti limitatament, nidea li fi ftit ġimgħat il-prosekuzzjoni mbagħad tibda titmexxa minn dan l-avukat u mhux mill-pulizija. Is-sistema preżenti fejn il-każ kriminali jkun ippreżentat mill-pulizija kienet qed toħloq ħafna diffikultajiet ta' dewmien fis-smigħ. Fis-sens li kif ikollok spettur ma jistax jitla' għax jew jinsab ma jiflaħx jew ikollu quddiem xogħol urġenti naf inqala merder pereżempju għall-ispettur jkun qiegħed jassisti x'imkien ieħor. Jew inkella anke jkollu iktar minn każ wieħed fejn fl-istess ħin ikun diversi awli quddiem diversi maġistrati. Dik issa biż-żmien tispiċċa għax kull maġistrat, kull awla jibda jkollha l-avukat bħala prosekutur li jmexxi l-każ hu. Id-direttur tal-qorti fisser kif b'din is-sistema inqas ikun hemm ċans li l-kawżi jiġu differiti għax il-prosekuzzjoni ma tkunx tista' tressaq il-każ tagħha. Kemm xi ħadd li se taffettwah tajjeb huma dawk in-nies li fejn kien ikollhom il-każ jiġi differit. U kif għadt ukoll tgħin ukoll il-pulizija li jiddedikaw ix-xogħol tagħhom f'każijiet iktar importanti milli fuq quddiem il-qort. Fl-aħħar snin kienu diversi l-esperti legali li proponew din is-sistema u lan ta' dan il-proġett pilota huwa li abbażi tal-esperjenza f'din l-awla titfassal strateġija għat-tul.